Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Renault Malta, Daniel Formosa, Positive Parenting Malta. Hello, Maxine Patch. Yo, hold on. Dr. Maxine Patch. Ismani, tfajla sabiħa mens. B'qalbek kbira mens, pero b'talent ovvjament kbir, pero intelligentissima, ġifieri, u ħabrika ħafna. Inti għadek kif il-ħadd notar. Iva. Wara ħafna snin. Min dejjem xtaqt issir notar għax naf il-papa bil-business. Kif? Min dejjem xtaqt nidħol liġi u nsir avukat, u għans li bdejt il-kors. Mal-ewwel bdejt nippratika ma' notar u ġobni x-xogħol u bajtem. Ma x'joġbu kont meta kont żgħira kont tara xi. Le, qasbis kont naf xi xi ħaġek. Le, ma kontx naf x'jagħmel notar, kont naf li nsir avukat, nasib kont nara ligri blond u lek għatlek suits, għax forsi taf kif. Le, ma minn dejjem ma ġobni. Iġri not for the outfits. Not for the outfits. U koll. Le, ċerta. Imma ġifiri anki il-familja tijak, nobody pressured you li trid tuħul il-business. Le. Anzi, bil-maqlub il-papa li go do your own thing un bat naraw. Pero inti tifla ħabrika ħafna li għatli anki meta kont żgħira, kont dejjem id-disciplinata. Żammewni dejjem id-disciplinata. Kienu jippuxxawni ħafna kemm fil-karriera tal-mużika, kemm fil-iskola, ġifieri dejjem kienu jippuxxawni sew biex to keep on going on the same track in both. Vera napprezzax. Thank God, anka routine wise u hekk. Pajta d-dejja u dejjem kelli ġranet ippakjati minn dejjem għal-rasa għalija ħaġa normali li kolli ġranet ippakjati. I'm grateful li tawni dik il-mentalità. Interessanti, għax minn banda kulħadd jafek, ovvjament, bħala Maxine Patch il-kantanta. Tajjeb. U issa prezentatriċi, nitkellmu fuq wkoll. Pero minnaħa l-oħra hemm din il-kreattività u mbagħad inti bħala notar, xogħol ta' notar huwa xogħol fejn hemm ħafna serjetà, hemm ħafna dettall, hemm ħafna xogħol tedjanti wkoll li huwa qisu l-oppost tal-kreattività. Toġobni nħajja notar ukoll. Ma meta jidħol xi ħadd hekk għandek. Taf kif u jafek bħala Maxine Patch. Taf kif u jarawk. Nibda nisti. Vera, għalfej. Le, jekk jaffu ġili rawni fuq televizjoni u hekk nibda nisti leżgu. Kif drajti, għax jiena naf li għandha biba kbira tiegħi li għanutar. Hello, Veronica. Tajd li kemm trid trabbi oxra, għax mhix faċli, it's not an easy world out there. U insensittiva. Kif? Imma, it's something I think you get used to, tidra bizmin, għazin, u dejjem ħajkollok xaġi differenti, situazzjoni differenti qudiemek, so u anka li kollok tim tajjeb miegħek li jgħinuk solvi problemi u hekk, imma huwa il-gost tax-xogħol ukoll. Ġifri qed trabbi għall-qoxra. Ġili mbagħad nisibni naqra down days ukoll, imma kulħadd. Ma interessanti. Il-kant minn dejjem kont hekk kanta. Minn dejjem. Meta kelli naħseb l-ewwel lesson tal-kant kelli 3. Għadek daqsek. Kont għandni kemm dejt nitkellem għall-ewwel mort lesson tal-kant, niftakar ċara l-kamra kif kienet tkun. Ta' 6 snin minflok mort summer school,
il-ġenituri batuni. Għadni pal imiftuħ li ta' trija. Batuni minn Flok Summer School kienet jisa summer camp biex nikbu diska, namlu music video, nitalmu fuq affarijiet li għandhom xieqsmu mal-medja u meċċani tal-mużika u Malta u kienet interessanti immens u mort sentejju fuq xurxin, ktibt l-ewwel diska tiegħi, għamilt l-ewwel music video tiegħi u minn hemm jisnieqbajt nieħu l-kant iżjed bis-serjetà u naraħ b'dak il-mod. Bqajt noħsem fil-festivals, unsifer, kull imkien ħaduni, ġifiri fej setaw defsuni. Imma il-fat li għadek tiftakar ek il-moment ċar li jettajl ta' summer camp, jina li għambat it's meant to be, għas-sinjal li tkun ġofik il-passjoni li ek, it brings your soul to life, taf kif. Iva. Ek. Ikun hemm ġranet fej, anka sissa ta' ġifiri, it's not always, the dream is not always clear, naħseb. U anka meta jkollok ħafna affarijiet għaddejjin f'daqqa jisek ġili titlef naqra mhux il-motivazzjoni biss, manka jisol il-concentration ta' fej. L-ispirazzjoni forsi. Għax fil-fatt kon qegħdin nitkellmu inti tuħu pjaċir ħafna tikteb il-kanzunetti tiegħek u kontettaj li ma nisoħra. Mani soħra. Minix konfidenti nikteb waħdi. Għatta, emmek, you just said it. Għax koħanajlek, mux għax mintix kapaċi, imma forsi għalissa tħossok għandek bżon dak li kun. U eknuħu għos li nkunet nikteb ma' n-nis, u li nkunet nismax jamlu n-nis, u tipo I make it my own. That's what I enjoy doing. That's something li vera niħu għos namel u li nimmissja xi li ma namel dan l-axħar. Imma ċertu affarijiet jihduna għaziet ħinu jiġu f'ħinu. Xi tħoss meta tkun qed tikteb, xi tkun qed poġġi fuq dik il-paġna? Mhux dejjem l-istess, għax ġili inkun blank. Jiena persuna sensittiva, ma mbagħad riservata f'ċertu aspetti. Pereżempju xi ħadd bħal Muxu, he can read me inside out. Anything li nkun għaddejja minnu, he can read me. M'għandix fejn ngħidlu, anke jekk ngħidlu sentenza, u ħaj joħloq storja fej u femni kompletament. So dejjem differenti. Imma. Inti ovvjament erbaħt mużika fl-2024. Tajjeb. U ovvjament sena wara Eurovision. Tajjeb. Verġejt ħadsem fil-Eurovision wara kważi 3-4 snin. L-għol darba ħadsem kienet mitkelli 16. Mbagħad mitkelli 17. U junior ukoll inti kontu hu. Junior ukoll. Għaxina niftakar di tifla ħelwa bajni għablu kbar jisek pupa. Dak li kont libsa dik il-libsa hekk, dik il-junior jew dik l-ewwel darba tal-kbar. Illa ma kemm kont ħelwa, għadni niftakre, kont isek pupa propja. Dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħi fil-Eurovision tal-kbar, kelli 16, ma kont naf għal xi ġdieħla. It was an honor to be on that stage, aħseb wara to tipo be chosen for the final. U li jaqpaw jiftakru għan-nies għax vera. La jien niftakrek. Ftakartek. Ġili nissi għax najt ma doġ fikem kont zaħira. Kont isek hi Minnie Mouse ħelwa, vera kont ħelwa. Umbat is-sena ta' wara rġajt ħaċċansu tħalb diskoħra. Umbat ħallitna l-mami u kienet anka kienu waqfu l-Eurovision għal ċertu snin. Umbat tani naqra motivazzjoni biex forsi nidħol s-sena oħra. Mbagħad is-sena ta' wara tħana l-mużika. Bis-saħħa ta' Emil. Li qiegħed hawnhekk. Li qiegħed hawnhekk ukoll. Li interessanti ovvjament. Għax kelli bżonn dik il-push għal biex nidħol l-mużika. L-ewwel darba li kantajt bil-Malti u l-ewwel diska tiegħi bil-Malti li ovvjament ma ktibtix jiena ma Emil kitibha propju għal l-esperjenza li għaddew u kienet from top to bottom exactly kull feeling li ħassejt jiena. Allura kienet ħaġa jisa kienet esperjenza li mill-bidu sal-aħħar hekk kollox ġi waħdu u kollox ġi perfett. Temmen li l-mammi kienet miegħek. U żgur. Ħafna nemmina. Ħafna. Jiena
dejjem għatlek, jina dejjem niftakar il-mami tijak mal-papa tijak John Night Clubs omorom flimkien jinek nafhom fil-fatt kienu flimkien ta' eta zaħira ħafna. Fil-fatt kienet zaħira ħafna meta ħallitna u nista' nimmaġina ir-relazzjoni li tkun għalek zaħira u jkollok żewġ xebbiet bħalek u bħal oħtok. U nibdajt nimmaġina kemm kontu close fil-fatt. Jiena u mami ħafna close. Ħafna. Oħti kienet ħafna zaħira u kella il-data relazzjoni taħ kienet differenti, mhux għax ma kellix relazzjoni tajba, anzi kellha ħafna relazzjoni tajba, ma kienet riservata ħafna toqtu ħafna waħeda jew mal-ħbib. Jiena kompletament l-oppost. Jiena l-ħin kollu mal-mami, anka fil-sajf u dejjem magħha, dejjem il-ħin kollu tiġri bija l-emulaw. Allura bil-fors konna għata ħafna ħin flimkien. Jiġifieri konti preferi tkun mal-mama milli toħroġ ma' saħħabek. Iva. Sa 17, kważi dejjem maħħa kont noqgħod, ma tantx kont noħroġ. Anzi, meta kont noħroġ xi darba kienet tajgli ara pereżempju fil-11 tkun lura. Ta' 17, fil-11 tkun lura, l-bib tiegħi jkunu ilhom tipo jaqgħu barra sew. Ma nista' neqpa' pereżempju si oħra, u kwart mela biss. U mbagħad uħti bil-maqlub kella open ġismu. L-aħwa żgħar dejjem. Imma issa I'm grateful għal-ħin li kelli magħha u l-fatt li kienet daqshekk strict miegħi. I got to enjoy every moment. Ma naħsibx li hawn ħafna nies li speċi ta' jistgħu jirrakkontaw li anki sa 17 sena dejjem mal-mama u ovvjament met inti taħseb u tajt inti kemm kellek żmien meta 17 ħallit. Jiġifieri you didn't miss a beat. No. Rari ħafna. Meta nkun qed nistudja anzi kienet toqgħod idejja, kienet toqgħod id-dar ħalli tkun miegħi ma tkunx waħdi. Anka pers li kien ikolli ħafna affarijiet on the go, il-ħin kollu dejjem kien ikolli xi ħaġa, ġifieri she's always there. Which I'm very grateful for. Għattajt kull moment li stajt magħha dak li nista' ngħid. Li jiena hekk nibda nħares lejk u nibda ngħid kemm għandek 26 u għadek żgħira kbira imma dik żgħira. U nibda ngħid imma u meta tlift il-mama inti kellek 17. Nibda nimmaġina t-tifel tiegħi 3 snin oħra. Kif irnexxielek, Max? Kif għax? No clue. Il-papa kif irnexxielek inti il-mamma kienet dejjem miegħek u inti għatli li indunajtu għax anki di li il-proċess tagħha and the suddenness intkom indunajtu li xi ħaġa ma kienx f'posta mal-mama għax tant kont tafa. Eżatt. Għatli għax kella tiġi bil-libsa darba u ġit tard? Ġit tard, konna din għal-Eurovision, kelli 17. U dak il-najr tal-final għatli ħaniġi bil-libsa, għatli l-ħaqmur, ħaq-setilja, kelli make-up jew xi ħaġa għatli s-saniġi. U jekk per eżempju l-programm jibda fit-8, hija da ġejja bil-libsa f'xi 7, soltu kollox blizzat. I know her, I knew something was a bit off. Il-ġimgħa wara kelli nistudja l-eżamijiet li suppost kelli dak iż-żmien, imma ovvjament ma kellix ċans nistudja minħabba l-Eurovision. U ndunajt li qed tkun naqra off miegħi fejn bdiet tħawwat u bdiet tiġi taqbad miegħi u tegħlu m'għandek xi tistudja when I know li dejjem kienet strict ħafna miegħi biex inkompli nistudja u dak iż-żmien kelli A-levels ukoll, so iżjed u iżjed.
Bdejt inċempel id-daddi, jena jgħidlu sma, ħaniġi nistudja għandek għax xogħol għatlu għax ma jistax nistudja għek, mux għetħallini, namel xej, għax kollu taqbat miegħi. U għaddi ġimgħa, u nkadda beda jinduna li xi ħaġa hemm xi ħaġa ħażina, kien ikollha naqa' headaches u hekk. U minn hemm kellhom l-ewwel appuntament, u mal-ewwel after 2 weeks gravat after a couple of weeks. But waqt f'koma after xi 3-4 weeks li sirna nafu, u it was a Mantat hospital, basically. A Mantat hospital. It was very, very, very sudden. Li now looking back, nibda ngħid niftakar ħafna mill-ġranet, l-aħħar ġranet, għax tant emotion li kienu emotions strambi li taraħħa miġuwa, mbagħad taraħħa it-ċajta, mbagħad taraħħa naqgħod tawwat bil-kliem. It was an emotional roller coaster ta' vera, li ma nafx il-ħadd jgħaddi minna, ma kienet għal-inqas il-fatt li ma kienetx qed tinduna x'inhu jiġri u tant kienet baqgħet pożittiva wara dak iż-żmien, u waqt dak iż-żmien. It didn't feel, it felt horrible, imma għal-inqas our last moments are not of her being sad, taf kif? They're of her li t-ċajta maħna, tbatinna l-voice notes t-ċajta, u anka maħuta, u ma nanna vera, kella, ma nafx, jew indunat u kienet taf xanda u baqt pozittiva nina. Jew the tumor affected her in that way li emotionally, ma nafx, imma I try to remember her that way, li dejjem kienet pozittiva, dejjem kienet hopefully ma tantx batit waqt li dak iż-żmien, it was a very short period. Int. Għax jiena nisimak u naf li ġa smajtek, imma how did you cope? I don't know, it was too sudden. It was too sudden dak iż-żmien biex tibda tifhem x'inhu jiġri. U anke tibda tara l-familja kollha tipo ħadd ma jaf x'inhu jiġri, kulħadd kienu ħobba ħafna, kulħadd magħha hemmhekk, konna nkunu minn xahar. Il-familja kollha, ħuta, l-ħbieb, jiġrawha kuljum. Ħbieb tiegħi wkoll li kienu hemm għalija. We had a lot of support and we all supported each other a lot. Ġifieri dik hija ħaġa li anke throughout the years I am grateful for, and it's what kept me going in HOTS, li dejjem kelli support mant il-familja, mant il-ħbieb li every day, kif we're just there for each other. Ma toqol kbir li ta' 17 sena timmarkalek ħajtek għal-omrok li u anki il-mod li it was very, very quick. Allora inti kifħa l-emozzjoni tiegħek għatli li wara l-funeral l-għada morta mill-eżamijiet. Isek business as usual, isek. It's something li jekk kont se nagħmel kienu A-levels, jekk kont se nagħmel kont se nitlef sena. Kelli ma nafx, għannanna niftakar tajgli mur. Issa li jiġi li jrid. Kelli sħabi kollha jistenuni barra lessi biex tifpo jgħinuni l-ewwel ftit. Għax ovvjament ma kont studjajt xejn, ma kont naf xejn. Niftakar kelli intermediate l-għada tal-funeral. Kif irnexxielek? Imma wow. I feel li kienet miegħi u kienet dejjem strict miegħi ħafna. Trid tistudja, trid tagħmel hekk, jekk għandek daw il-goals trid tagħmilhom u you need to focus on them and tibqa' tippersist sabiex tagħmilhom. U I felt her with me dik il-ġimgħatej. Kont l-sħab ta' ġifieri ma nafx x'inhu jiġri. Imma anke waqt l-eżamijiet kont inħoss li tipo I'm here to do it issa. Jekk tiġi ħażin m'hemmx tagħmel, jekk tiġi tajjeb merħba bih. Għaddejt.
ma nafx kif, ġifiri, żgur kienet hemm miegħi kitbithom li għax ma nafx tikteb. Jiena ġifiri, il-propja kelma jambelħa bik, ġifiri, għax li qed tgħaddi minn dak li qed tgħaddi, tagħmel l-eżamijiet sforz għax taf li ommok tant ippuxjatek lilek u you know it was what you would have wanted. Imma li jirnexxielek to show up like that, naħseb il-mama is one of the proudest mummies, Naħseb iżjed kont nħossni ħażin kikun naf li I didn't make it. U ovvjament kont nitlef sena milli nidħol l-università, hopefully, so provajt, but jiġririt. U inti toħlom bil-mama? Iva, noħlom ħafna bija. ħafna. Li fil-ħolm tiegħi il-mami għada normali għada maħna. Ġifiri ma noħlomx unħassa strampa li għadem, jew ngħid dik fedaw. Fil-ħolm, il-mami hija għada parti minn ħajti tissa. Biex tismaħħa tkellimha. Iva. L-ewwel ħolma kienet għamilt sena jisu ma noħlomx bija. Jien noħlom ħafna. Naħseb kull lejl noħlom. U tiftakar? U niftakar fil-ħodu. Jekk teqpa f'moħħi fil-ħodu, mbagħad niftakarha. U niftakar li xi sena wara li ħallitna ġiet lura karozza għalt li jiena ġejt lura, għalt li għax id-dejjaq fejn kont, tlamma tipo aħna muvjajna l-affarijiet tiegħek m'għadhomx hemm, kif ħanamlu. Għalt li sa naraw. U minn dik il-ħolma l-hemm dejjem baqgħet fl-istorja jisu my subconscious jisu dejjem baqa' f'ħajja differenti. Imma il-ħolma dejjem tkompli ma ta' qabilha? Hekk serja jew? Fil-ħolm xorta jisni inkun naf li kien hemm period fejn itilfita minn ħajti. Wow. U ġiet lura minn x'imkien. Imma issa dejjem baqgħet hemm. U dejjem xi ħaġa normali li naraħħa anke nqum fil-għodu ma ngħidx ħlomt bil-mamillum. Mhux dejjem tiġini hekk għax tanti normali, hija ħolma normali tipo. X'temmen Max, temmen li it's just a dream and your imagination, or do you believe li somehow il-mama tiegħek is finding her way to you? Nemmen, she's with me all the time. So niprof ma tantx naħseb f'dawn l-affarijiet, kif għadlek l-aħħar darba affarijiet li naħseb hekk. Naqpa naħseb u ġili ngħid taħjar I won't think and I'll just feel what I'm feeling. Kif? Inħossada miegħi, ħafna ħossada miegħi li nkollu f'kull ma nagħmel u f'kull deċiżjoni li rid nieħu fil-ġurnata jew f'kollox dejjem hemm leħina wara tipo meta nkun qed naħseb hemm leħina ta' li x'għandi nagħmel I feel her. Tant kont close magħha, I know what you would think, I know what you would say in those situations, jiġifieri I feel her anytime. U l-fatt li fil-ħolm naraħħa u nismaħħa u għada fħajti kif nixtieq li it is now hija xi ħaġa li hekk vera nuħost noħlom biha it's the life I wish to have in real life. You know what I mean? Of course. You know what I think. Yeah, nemmen ġifieri l-mama tiegħek she's finding her way to you. Minti close ħafna man nanna. Iva. Mhux vera, x'in-nanna kellha 4 girls u issa-għandha 76. Nanna. U xi kultant naf li mhix ħadd irreplaceja lil-mama, imma karattri simili ħafna in-nanna u l-mami. Ħafna. Kien mama kienet close ħafna ma' nanna wkoll, allura jisna
dejjem il-ġenerazzjonijiet baqgħu dejjem l-istess tif kif mhux karattru imma what we call the feminine energy that you share. Ovvjament fi żmien tal-mama konna għadna kemm tlifna nannu li huwa xi 6 xhur qabel il-pap. We're still going through that grief, ġifieri anke l-fatt meta bdiet ħawa tek aħna sibna li qed joħroġ il-trauma li għaddit minna minħabba nannu. U ovvjament in-nanna rajnija l-ewwel titlef ir-raġel, mbagħad titlef it-tifla, l-ikbar tifla, u kienet heartbreaking immens. Imma l-ewwel ħaġa li tgħidilna nanna niftakar ċara l-isptar. I am here not to take mommy's place, but to be here for you instead of her when you need. U vera, dejjem jinbaqas, vera, onestament, tgħidilha x'tgħidilha, tinżel għal-livell tagħna, nkoħti għandha relazzjoni ma' nanna impressjonanti. She's our best friend. X'isima? Irene. She's our best friend. Tifhem kollox, ċempura kuljum. It's a bond li vera I'm grateful for in my life. ħafna. Għajdila li tħobba. U taf. Xo bikkili li Irene. Imma anka il-girls fil-familja tagħna kemm naħa tal-papa vera close ħafna, so ma kollha għandi relazzjoni. You're a very strong bond. Nanna l-oħra relazzjoni differenti wkoll. Imma Irene isa iżjed best friend li tifhimni f'kollox. Ngħidilha fuq kollox, anke fuq subbien u fuq kollox. Fuq ħruġ ma nagħmlux da tifhem kollox and she won't judge. She just say her tajt l-opinjoni tagħha u talik taf kif. That's such a blessing. Vera, hija relazzjoni li vera u il-mami nħoss li ħadet ħafna karatteristiċi minn għand in-nanna, allura jisna narawha fiha wkoll. U inti ħadd ħafna mbagħad karatteristiċi minn għand il-mami u n-nanna. Nixtieq li anke ngħid min jaf xi darba nkun mama jiena kemm nixtieq li kolli dik il-bond mbagħad. It's a dream of mine li naqqad dik il-bond li kelli mal-mama ma' tfal tiegħi eventually. Li naħseb ħafna fiha. Għax tant kienet sabiħa, hija xi ħaġa li inti jekk tikol xi ħaġa tajba ma tridx il-min tħobb jikolha wkoll, jiġifieri tant inti kellek esperjenza sabiħa. U dejjem ngħidha jiena vera l-mami tiegħek ħallitek żgħira and maybe gawdejta żmien qasir ħafna 17 years, very, very, very little. Imma u min jaddi ħajtu sħiħa qas jaf xi ġifieri ir-relazzjoni li għandek inti li kellek li għad għandek mommok u iktar man nanna. Ġifieri ma nistax ngħid blessing in disguise because your mother's death is not a blessing, but you are blessed. Unħoss li ditna kollha anke bħala familja, anke l-bond tiegħi moħtija xi ħaġa li fija tara l-mami, jiena fija nara l-mami wkoll. ċertu affarijiet għalija anke oħti żgħira ma ċertu affarijiet I go to her. Kemm għandha żmien Ela? Ela għandha 22. Għandha 22. Telqitlek imma. Telqitli imma telqitli ħalli nispjegaw telqet tistudja taħdem. Kienet tistudja Londra, se tagħmel l-internship Londra wkoll. Hopefully terġi lura. Kemm baqala? Sa Marzu baqala. Kemm timmissja? Ħafna. Wis. Imma anke l-karattru tagħha għala volja meta kienet iżgħar, kienet kellha 13 meta ħallitna l-mamma, ġifieri kienet isa forsi tirribella ftit u ċertu il-karattru tagħha kien differenti immens. Issa kienet naqra mqarba forsi. Mhux imqarba. She was coping. She was coping in her own way. Issa joħorġu ħafna mhux issa biss. Jisu minn 5 snin law immaturat saret iżjed anke bħal mami li
għatma, anka jina sab għatma ħasbet li ħadet dawk il-karatteristiċi kollha minn għandha. U it's a bond li wkoll ma nistax nispjegax. Oħti my favorite person ngħidilha. U issa għandek skuża tmur shopping. Londra. Tajjeb. Ħażin imma jikteb għaljem. Ħażin jiteb. Ela, ara ma tibqa' ġem. Le tajt li tinżel lura minħabba n-nanniet. Mhux minħabba fija ġifier, minħabba n-nanniet għax taf li nitla' u naraħħa u ma tarid. Mhux hekk. Imma. Xi tajli Herbert fuq Herbert? Għawijat. ħajoħroġ b'xi xurket jew. Joking apart, għax konna din niċċajtaw li miskin da Herbert għandu ħafna pressure fuq. Nanna uħti għandhom wisq pressure. Mela ħanżit jiena l-pressure. Herbert, x'int tistenna? Tafx mar għandek hawn? Nismanina ċerta li Herbert qed jippjana. Kollox ħinu f'waqtu. Qed jippjana xi ħaġa kbira. Ilkom ħafna flimkien. Inti, you are a very good girl, kif naqbatna, brava, tifla brava, mux, taf kif relazzjoni, mux relazzjoni mux brava, imma per eżempju jena tal-eta tija kontadni għet naqleb id-dinja, moħħi kien għadu splodut. Minn dejjem għatma kont nħobb noħroġ kifatlek, dejjem kont nkun ħafna d-dar, kolli ħafna affarijiet tal-kantu hekk, allura jusu socialize ħafna l-ħin kollu, allura meta kien ikoll ħin għalija, naħseb biżgħet kont prefer noqgħod id-dar jew ma' sħabi d-dar. Qatt ma kont it-tip li nħobb noħroġ ħafna. Għamilt żmien fejn kont ingawdi u morru parties ma' sħabi u hekk imma everything came at its own time. I feel li once li sibt il-Herbert dejjem jisna pajna. X'għandu Herbert li m'għandux ħadd ieħor, għajdilna naqra. How did you pick Herbert, who's a real lucky guy? Mutual friend. Ma x'għandu Herbert, x'laqtek? X'jattirak? Huwa persuna easy going ħafna li fil-ħajja dejjem bil-ġen tiegħi I find safety, I find peace, so everything's... Does he ground you? ħafna, he grounds me. U dejjem bħajtu u kollu xogħol, kollu għaddej u koll. So we have totally different lives. Nitkellmu anzi ġili during the day kważi xejn daqskemm ikonna affarijiet għaddejjin, but then in the evening we know that we found each other and taf kif we're home and we help each other, we support each other. U persuna, kull min jaf kemmu unproblematic, vera dejjem. Inħobbuhom aħna meta jkunu unproblematic. Mela, dal-aħħar rajnik bħala prezentatriċi. Yes. Kif Maxine minn kantanta saret inna prezentatriċi bravissima jkolli ngħid, eh? Thank you. Darba kelli programm meta kont iżgħar li jiena nħoss ma kontx liżjed fl-erja tiegħi. Kont nissi ħafna qudiem il-kamera nitkellem, anke waqt intervisti, kieku hekk naħseb kont nissi ħafna li qasni jiena xi li nagħmilha kompletament. U dak il-programm kont ma' preżentatriċi oħra, Francesca, li kienet għenitni ħafna anka fil-konfidenza tiegħi u kienet tkompli miegħi u tini tips u hekk. Imma mhix xi ħaġa li qatt ħsibt li ħanerġa' mmur għaliha. Okay. Through those years, ovvjament anka intervisti fuq televiżjoni u hekk I gained much more confidence. Ma differenti, ma tkun qed tippreżenta u tmexxi intu ġera. Imma meta ġietni din l-opportunità jisni mhux ħaġa li ħatajdilha għaliha. Ma naħsibx. Mhux ħaġa li ħatajdilha għaliha. U il-fatt li huwa programm tal-kant ta' tfal. Eżatt. Kienet xi ħaġa li iżjed tagħmel sens għalija taf kif għax huwa environment fejn ħankun komdu fejn naf
what it entails, and I just give it a shot. Għattilom istaraw indkom, qabel filmin għattilom, għallu li inti zgur taf, ok, tipo, għaraw inta mażiltuni. Imma mortajjeb ħafna. X'kienet l-iktar ħaġa favorita ek li minn din l-esperjenza li issa kont qed tippreżenta? X'hemm differenti li tajt mill-kant mill-kant nieħu hekk, imma meta kont qed nippreżenta ma naħsibx li jista' jieħu post il-mużika f'ħajti, il-mużika u l-kant huwa xi ħaġa li jekk anke l-adrenalina ta' qabel ma titla' fuq il-palku li tikkrea xi ħaġa mhux ġast id-diska ma tikkrea ċertu nafx kif ma tnejda ma anke l-affarijiet bħal fuq l-stage ikollok l-affarijiet kollha t-tim kollu jgħinek biex to create a whole package, not just a song. Ja dik xi ħaġa li jiena taġobni ħafna. Are you involved inti? Għaxin niftakar pereżempju f'mużika kellek il-candies. Iva. Inti involuta, inti u tħalli. Nieħu gost. Nħobb li kolli tim li jgħini, ġifieri nħu l-idea tagħhom u hekk. Ovvjament id-diska kitbuha mill Cyprien. Inaqqadna flimkien to make it mine imma ħallejt mostly their touches. Umbat kelli min jgħini bl-styling u hekk għax ma tantxin kif diġà għatlek, ma tantxin konfidenti biex għamel affarijiet waħdi. I need inħoss li kolli bżonn għagaj. Inkun nafx irrid imma ikolli bżonn dik iva, tajba. Tħoss taf kif? Taħseb minn dejjem kont hekk imma. Iva, minn dejjem kont hekk. Anka f'kollox hekk li dejjem isek tit il-validazzjoni ta' xi ħadd li għajdlek. Go for it. Iva. Banka biex nieħu deċiżjoni hekk mur fuq dadi ngħidlu tipo tajjeb iknamelek jew qed nagħmel post issa ngħidlek. Imma nkun nafx irrid, jiġifieri jekk jgħidu li le, nafx irrid. Għax koħa ngħidlek titgħallem naqra għandna dak li ngħidulu l-gatt, l-instinct li jekk noqogħdu bi kwietna vera jaf imexxina. Vera. U naħseb importanti li tasal f'mument fejn inti tajjeb li tuħu opinjoni ta' ħaddieħor. Jiena anke tal-età tiegħi nfittixa ħafna l-opinjoni ta' ħaddieħor. Però tajjeb ħafna li toqgħod fuq l-opinjoni. Persuna li nkun nafx irrid. Bil-forsi. Ma kontx tasal fejn wasalt. Imma ċertu push li tipo inkolli bżonna. And I have the right people around me to trust u li naf that they're going to tell me for my own good, ġifieri. Iktar ħaġa importanti. So li kieku ngħidlek għandek 25, hekk 35. Maxi xa tkun qed tagħmel għal wiċċa. Naħseb what is your pipeline dream? My dream bħalissa li nimmaġinani in 10 years time u li hopefully I'll be blessed with children. Ma Herbert, reġat Herbert. Please, he's all in. Kif għandajlek I'm problematic, ġifiri, yes, okay. I want 1 and then I want 2 and then after 2 years I want 3, yes. Complete opposites imma fl-istess ħin, f'daw l-affarijiet, we manage our way through and we agree. So you'd like your family? Yes. U l-kant? Nerġaw narak forsi Eurovision? It's not something I would ever say no to. Għax inti fan kbira. I love it. Tal-Eurovision. I love it. I like the process of it, vera, it's something li tini ħafna pjaċir anka. Creative wise, it helps me a lot. It gives me something to work on. Imma nasib kollox f'ħinu, bħalissa l-istudju u l-karriera tiegħi professjonali. Iżjed ħadet over ċertu affarijiet. Ifimni ilek ħafna tistudja, gradwajt riċentament, allura ovvjament bħalissa d-daqqaj dik. Eżatt.
u prezentatriċi. Ma ninsewiex. Ma dik in the background. In the background. Taf terġa' tiġi. Taf fettitlek l-opportunità ta' affarijiet oħra ma tinti tażel. Ħad gost ħafna ġifieri kienet xi ħaġa li ma ħsibx li ħajrna xi li nagħmel hekk għax. Another one. Hekk. Tik għamilta wkoll. U għenitni ħafna anka confidence-wise li I managed alone. U anka l-fatt li meta kont iżgħar kelli l-programm u ma tantx kont ħassitni konfidenti hemmhekk u issa minn xi ħaġa fejn. U speċi ta' tlaqt b'dak maybe it's not for me. Issa speċi ta' qed tajt. All right. Imma kien environment li stajt inkun jien, taf kif? Stajt inkun jiena, nippreżenta fuq xi ħaġa li inħobb li hija ħajti, l-mużika. Dawra ma' tfal li tkun ovvjament tuħgos magħhom u ssir tafhom u ma' mentors li huma sħabi allura anke qudiemhom kont tibnija qabel. Eżatt, Sera, Destiny, anke qudiemhom kont naf li jekk ħanejt xi ħaġa żbalji u jitqu nien nitħabbihom ukoll, ġifieri it was very comfortable environment u I'm glad I did it. I'm glad li ma qtajġ qalbi minna meta ġietni l-opportunità. X'kien tagħmilek il-mammi kieku, ma kienx tħallik. Skur. Jiena Max għaddinna l-ħin. Malaj. Ux. Malaj. Ħafna, però grazzi ħafna li ġejtu. Grazzi li. U samt xi ħaġa daqshekk personali għax very personal. U naf li xi kultant ħafna nies iħossuhom vulnerabbli meta jkunu din juru dik il-parti tagħhom li forsi kif dejjem ngħid in-nies jarawk u ma jkunux jafu dat għal kull wiċċ, għal kull persuna hemm dik li ngħidula the back story li jiena nemmen li kieku inti. Kull persuna għandu back story. U iżjed ma nattu, iżjed. Anka jien tanħossni natti ħafna drabi, u anka sħabi ġieli ma jkunux jafu. Imma dikax il-ħajja il-ħajja ġelek tajt ħanħu ritratt qed nitħaq u tkun qed qatta xarek. But xi kultant huwa dan jiena lija dan is-sabiħ ta' dan il-podcast li qisu it stops time a bit. U dak li kun noruħ Maxine verament minni u għet najdlek naf li għattilek u nerġa najdilek imma Irene fejn il-kamera Irene għandek fjura u għek ġifiri diamant għandek għax vera u ċerta l-mami tijak is the proudest one up there, I'm telling you. Jina nemmen ħafna ġifiri jafu li nemmen ħafna because you're a success. By your own merit. Thank you. And your mother's. Yes. And everyone around me. And everybody around you. So support li għandi anka mill-papa, mill-oħti, mill-nanniet. It's incredible. Ġifiri kiku għalihom żgur ma wasalċaw waħdi. Keep it up. Thank you. You're very, very loved. Yes. Thank you. Thank you tal-li ġejt. X'nu pjaċir insir nafkom naqra iktar mill-viċin tajna. U bat not nibki nibela. Għax vera nħoss l-emozzjonijiet taf kif u nibda nimmaġina u nibda ngħid min jaf Maxine minn xiex għaddiet, minn xiex kella tgħaddi and the fact li qiegħda hawnhekk, you know, nutar, gradwata. It's an inspiration and you're so young u tanta dek żgħira. So nixtieq li min kunet jaraħ il-podcast taqtawx qalbkom anke meta tgħaddu minn l-ikbar traċedja, you can turn it around if you surround yourself. We only have one life and it's very short. Yes, taf iktar minn ħadd ieħor. If there's something I want to do, I feel like I need to work for it, I need to continue. Neqpa persistenti fuqa u neqpa nipprova nakkustaħħa. Jien that's the way I live my life inħoss li. Kemm għandek żmien int? 26 going on 70, ġifieri. Għax wise woman. Mhux kollox jirnexxielek, u mhux kollox jirnexxieli, ċertu affarijiet li nixtieq li nqata' ħafna iżjed ħin bħall-mużika ċertu żmien li ngħid il-nagħmel tipo
how can I do it? Ma kollox għandu ħin u waqtu, nħoss. U il-ħajja maġla u ċertu affarijiet. You need to sit down and think about what you want and take charge. Take charge on it. Yes. Brava, jena li għandi fwiħa, grazzi li l-Touchbish Perfumery, u għawek għandi dak il-moment fejn inti ħatoqd bikwietek, tmur tagħmel naqra trattament, grazzi li Majoka, u forsi ninspirawk biex tikteb xi kanzunetta. Tajjeb, għalik u ħaddieħor għamel għalija żgur li le, tajjeb. Max, good luck, qalbi, good luck f'kollox. Herbert, I'm monitoring you, eh? Jiena l-familja kollha ta' Maxine ħasra da' Herbert. Take your time, għax biex ħanabdu. Keep it up, Herbert. Thank you, Maxine. U għabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Herba Ellison, lil Dwifer, lil Morgan tal-ħwejjeġ, Gabby Vella tal-makeup u Luxona sas-set. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Renault Malta, Daniel Formosa, Positive Parenting Malta,